Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kiteb żewġ manifesti elettorali tal-Partit Nazzjonalista, iżda fil-proposti tiegħu għall-qasam tal-ġustizzja qatt ma propona li jibdel il-mod kif jinħatru l-ġudikanti. Dan kontrarju għall-Gvern preżenti li ħal impenn li jagħmel ir-riforma meħtieġa u l-Ministru tal-Ġustizzja għandu abbozz ta' liġi lest biex jitressaq quddiem il-Parlament. L-opportunizmu politiku tal-kap tal-Oppożizzjoni kien espost mill-Ministru Owen Bonnici fil-Parlament. Dan wara li issa l-ġudikanti m'għadux jażilhom gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista, Busuttil qal li se jressaq liġi privata dwar kif jinħattru l-ġudikanti. Simon Busuttil qal illi huwa ħajamel Private Members Bill. U jiena meta Dr. Busuttil tkellem għad dana mhux il-persuna li ma nafx kemm il-darba qala kiteb il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni u jiena bil-mobile għax issa qala u jiena bil-mobile iċċekkjajt qatt ħanara x'kien wieħed fl-aħħar elezzjoni fil-manifest elettorali li kiteb Dr. Simon Busuttil fuq il-ġustizzja għax hu kitbu qal. U fuq il-ġustizzja hemm 7 punti jekk trid noqgħod insemmihom. Però m'hemm ebda waħda fuq il-ħatra tal-ġudikanti. Ebda waħda. Fil-Parlament, il-Ministru Owen Bonnici spjega kif ir-rapport ta' riforma fil-qasam tal-ġustizzja tal-imħallef Giovanni Bonello jinkludi waħda mid-diversi proposti li hemm għall-bidliet fil-mod kif jinħatru l-ġudikanti. Dan għaliex kontra l-impressjoni li provat tingħata m'hemmx alternattiva waħda għas-sistema tal-lum. Oqgħodu attenti, f'Marzu nagħlqu 3 snin. Imxu b'kawtela. Diġà illum il-Chamber of Advocates, il-Kamra tal-Avukati, ħaġet proposta li għandha differenzi kbar minn dik tal-Kummissjoni Bonello. Mela allura waqt li jiena naqbel miegħek, naqbel ma' Dr. Busuttil, illi jrid ikollna liġi illi ddaħħal iktar trasparenza fil-metodu tal-ħatra u din mhux issa tnejda, imma ili ngħidha minn mindu ġie ppubblikat ir-rapport Bonello. Tread carefully, ejja nagħmlu affarijiet tajbin. Ejjew intejbu l-affarijiet, ma nagħmlux sitwazzjoni illi nirrendu il-ġudikatura xi ħaġa li l-avukati ma jkunux jixtiequ jidħlu fiha għal diversi raġunijiet. L-impenn tal-Ministru Bonnici li s-sistema ta' kif jinħatru l-ġudikanti se tkun mibdula biex tirrifletti aħjar iż-żminijiet tal-lum diġà sar ukoll mill-Prim Ministru u Deputat Prim Ministru biex f'dan il-każ ukoll il-Gvern immexxi minn Joseph Muscat se jkun implementa bidla li 25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti ma waslux għaliha.